Ma jistax ikun inħallu l-linja nazzjonali tal-ajru tingħalaq, dan huwa dak li qal il-President tal-MHRA f'kumment Net News meta saqsejnieh dwar l-inċertezza fl-Ermolza bil-Gvern naqas milli jikkonferma jekk il-linja nazzjonali tal-ajru u se tibqa' magħna s-sena d-dieħla. Huwa kien qiegħed jikkummenta waqt il-preżentazzjoni ta' riżultati fit-turiżmu għat-tielet kwart tas-sena. MHRA kienet u konsistenti fuq dal-punt illi bil-fors irid ikollna linja nazzjonali. Ma jistax ikun illi nħallu l-linja nazzjonali illi tagħlaq. Meta fawwissu li għadda kien mistoqsi minn ġurnalisti dwar is-sitwazzjoni fil-linja nazzjonali tal-ajru, il-Ministru Clyde Caruana kien qal li xejn ma mar ħażin u l-Gvern sa ftit ilu kien qed jgħid li l-kumpanija kienet qed tagħmel profitt. Malta, what went wrong? Nothing. Għalkemm wara l-istess Ministru qal li għandu fajl sħiħ li juri xmar ħażin fl-Ermolta, kontradizzjoni assoluta. Fitta li milu fuq is-Super Wanet illi kien hemm ftehim kollettiv illi rabat lek idejk. Min iffirma dan ftehim? Eventualment ħankun qed ngħid li sehem fil-ħin propizju. Saraħ rasek li għandi l-informazzjoni kollha, għandi box file daqshekk, hemm li affarijiet li xbart matul is-snin. Wara li fil-budget Clyde Caruana jisita fal-ħtija fuq il-Kummissjoni Ewropea u qal li m'hemmx baqar sagri, il-Prim Ministru lissen il-possibilità li kapaċi joħloq Ermolza 2. Kelma marbuta mal-slogan ma' dan il-budget hija iċ-ċertezza biex nkunu ċerti. L-Ermalta se talaqa iva jew le. Se jibqa' jkollna linja nazzjonali tal-ajru tkun xi tkun id-deċiżjoni finali. Jiġifieri Ermolta jew Ermolta 2 kienet hemmhekk u se tibqa' hemmhekk. Intant tkellimna wkoll ma' Tony Zara dwar ir-rapport preżentat mid-ditta Deloitte bil-President tal-MHRA jgħid li riżultati miksuba fit-turiżmu matul is-sajf mhumiex daqshekk ħżiena iżda għadhom ma laħqux il-livelli ta' qabel il-pandemija. Is-survey juri li l-lukandi baqgħu għaddejjin bil-ritmu li qabdu fit-tieni quarter u ġejna daqsxejn inqas mit-2019. Ġifieri qegħdin pressappoco about 80% tat-2019. James Aronellu, Net News.